L-oppożizzjoni m'għandix ħiel ta' numri x'inhuma. Din kienet id-dikjarazzjoni li għamel il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana f'risposta d-domanda parlamentari mid-deputat Paula Mifsud Bonnici dwar l-avviż legali maħruġ mill-Gvern li se jara traħis fit-taxxa għal madwar 16,000 pensjonanti. Fl-ewwel dikjarazzjonijiet li għamlu u naħseb illi żelqu fin-niexef, qalu għax minn dawn se jgwadanja ħadd, se jgwadanjaw 16,000 persuna. Il-kost, jiġifieri dak li ħajbqalhom fil-but dawn in-nies huwa 25 miljun. Dal-25 miljun, Sur President, ħalli nkunu ċari ġej mill-fatt li għollejna is-ceiling li wieħed ma jħallas taxxa fuq il-pensjoni għal 37,104 euro. 7,000 persuna minn dawn se jgawdu minn din il-miżura għaliex għandhom xi forma oħra ta' pensjoni li lejn minn dik tas sigurtà soċjali, dan fil-waqt li 4,000 ruħ oħra se jgawdu għaliex baqgħu jaħdmu wara l-età tal-irtirar u bekk qegħdin jirċievu pensjoni ogħla minn dik massima u qabel l-avviż legali kienu qegħdin jiġu ntaxxati. Il-Ministru spjega kif issa permezz ta' dan it-tibdil il-Gvern għamela permanenti li parti midħul ieħor tal-pensjonanti ikun ukoll eżentat mit-taxxa. Dan jirriżulta mill-fatt li qabel id-dħul addizzjonali li pensjonanti kollu kien jotma dak tal-pensjoni u bekk ikun aktar faċli li wieħed jiġi ntaxxat. Illum qed jiġri li għandek il-pensjoni dħul mill-pensjoni lokali jekkux minn barra u anke addizzjonali, dħul ieħor mill-pensjonijiet addizzjonali sa 37,000 illi jiġi eżentat kollu. Dik waħedha nerġa' ngħid 25 miljun euro. Imbagħad iktar minn hekk terġa' tibda minn zero. Dan ifisser li xi ħadd miżewweġ fuq ir-rata tal-konjugi ikun eżentat minn kull taxxa l 18,600 euro. Min imbagħad ikun bir-rata singola ikollu l-ewwel 12,000 euro ir-ras illi jkunu eżentati mit-taxxa. Il-Ministru Caruana tem jgħid li l-fatti huma ferm differenti minn dak li qed jippruvaw ipinġu l-esponenti nazzjonalisti. Mela allura altru mill-pensjonanti tħaqna bihom, naħseb daqs kemm ħadu llum ma ħadu qatt u jkomplu jieħdu fil-futur. Bartolo.